F'sentejn minn meta daħlet fis-seħħ il-liġi tal-protezzjoni tat-tfal, id-direttorat responsabbli mill-ħarsien tat-tfal vulnerabbli f'pajjiżna ħadem ma' kważi 3,000 familja. Bejniethom dawn għamlu aktar minn 4,000 rapport li ttieħdet azzjoni fuq aktar minn nofshom. Dawn iċ-ċifri ġew ippreżentati f'konferenza tal-aħbarijiet bit-tema Insaħħu l-protezzjoni tat-tfal li markat il-ħidma tad-Direttorat tal-Protezzjoni tat-Tfal f'dawn l-aħħar sentejn. Fi preżentazzjoni dettaljata ġie spjegat kif ftit xhur wara li daħlet il-liġi f'Lulju tal-2020 ir-rapporti ta' negliġenza fuq it-tfal is-sena l-oħra irdupjaw. Id-direttur tad-Direttorat tal-Protezzjoni tat-Tfal, Steve Libreri, spjega li mill-ħidma ma' kważi 3,000 familja inħarġu biss 35 care order minkejja li kien hemm aktar minn 80 applikazzjoni. Dawk it-3,000 familja aħna lqatna bil-care order suppresso poco 80 minnhom. Ara kemm għamilna xogħol fit-child protection terapeutiku biex nagħlqu l-każijiet b'mod ta' suċċess, ġifieri aħna maħniex interessati illi nistudjaw rapport, ninvestigaw rapport u jekk hemm il-problemi nagħlqu jekk m'hemmx dik huwa xogħol polizjesk. Aħna nagħmlu assessments, ġifieri aħna nistudjaw fil-fond id-dinamika tal-problema. Ħalli mbagħad inkunu nistgħu inwasslu lil familji għat-terapiji li għandhom bżonn. Dan id-direttorat jaqa' taħt il-Fondazzjoni għas-Servizzi tal-Ħarsien Soċjali, l-FSWS, u l-kap eżekuttiv tagħha Alfred Grixti spjega l-investiment li sar fir-riżors uman minn meta daħlet fis-seħħ din il-liġi. Kull ġenitur, kull legal guardian jagħti ħafna każ għal minnu suppost jagħti ħafna każ lejn is-saħħa fiżika tat-tfal. Allura aħna ngaġġajna pedjatra li huwa assistit minn żewġ infermiera, żewġ nurses, illi dawna qegħdin jieħdu it-tfal kollha jagħmluhom l-eżami mediku biex aħna l-istorja medika tat-tfal li hija part integrali mill-istorja ta' ħajjithom tkun irreġistrata flimkien u nipprevjenu li jkun hemm problemi mediċi fil-futur. Il-Ministru responsabbli mid-drittijiet tat-tfal, Michael Falzon, saħaq li kull deċiżjoni li tittieħed fih dan id-direttorat ikollha fil-qofol tagħha l-aqwa interess tat-tfal għaliex it-tfal tal-lum mhumiex biss l-adulti ta' għada imma wkoll parti integrali mis-soċjetà. Il-protezzjoni ma bdiex ma' din il-liġi. Ma' din il-liġi bla dubju li tħallna ferjas ġodda qed nipproteġu l-tfal tagħna u iktar minn nipproteġu qed naraw ukoll kif ħanejnuhom jilħqu l-potenzjal kollu tagħhom.